Missjoni għal toroq iktar siguri. Dan kien il-messaġġ li bih l-Aġenzija ta' Sistemi ta' Infurzar Lokali jew l-ESA qed timbotta fl-isfond tal-ammont ta' ċitazzjonijiet li nataw matul l-2025. Skont l-istatistika tal-ESA l-aktar ċitazzjonijiet li nħarġu kienu marbuta mal-veloċità eċċessiva. Aktar minn 33,000 sewwieq, jiġifieri madwar 2,750 sewwieq kull xahar, naqas milli jżomm mal-limitu. Din iġor multa ta' kważi 35 euro jekk jinqabis bi 15 km fis-sija u kważi 70 euro jekk jinqabis bi 15 km fis-sija. Dan apparti bejn 3 u 6 punti fuq liċenzja. Innuqqas ta' osservanza limitu tal-veloċità fit-toroq kienet biss fattur wieħed għal ħruġ ta' dawn iċ-ċitazzjonijiet. Iċ-ċifri tal-ESA juru li s-sena li għaddiet aktar minn 12,700 sewwieq inqabdu jsuqu bil-mowbajl f'idejhom. Din iġor multa ta' 200 euro u 6 punti fuq il-liċenzja. L-uffiċjali tal-ESA multaw ukoll aktar minn 4,000 sewwieq li nqabdu jsuqu mingħajr ċinturin tas-sigurtà u aktar minn 700 sewwieq ieħor li ma waqfux fuq l-aħmar. Ġie żvelat ukoll li l-uffiċjali tal-ESA assistew aktar minn 13,000 ħabta u ħadu semm f'266 roadside checks. Lil hinn mill-ħruġ ta' ċitazzjonijiet fis-sewqan, l-uffiċjali ħarku eluf ta' sewwieqa brabta ma' dawk li jissejħu ostakli komunitarji. Fost dawn sewwieqa li bil-karozza tagħhom imblokkaw l-aċċess ta' bankini, ostakolaw jew ipparkjaw fuq zebra crossings, ipparkjaw f'parkeġġi riservati għal persuni b'diżabilità u parkeġġi riservati għal vetturi elettriċi. Skont informazzjoni tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika u mistoqsija parlamentari, l-ammont ta' persuni f'Malta li għandhom liċenzja tas-sewqan sas-sena l-oħra kienet ta' ftit aktar minn 300,000 persuna.